Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Mill-4 ta' April li ġej, il-familja Maltin u Awċin se jgawdu minn żieda ta' 4 ijiem fil-lif urġenti tal-familja minn 15-il siegħa li hemm bħalissa. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul. Din miżura oħra mill-manifest elettorali Malta flimkien u sansitra taqbeż dak li kien imwiegħed mill-Partit Laburista. Il-ħaddiema jistgħu jużaw dan il-lif urġenti meta jkollhom bżonn jieħdu ħsieb qarib fil-familja fosthom meta ġenituri ikollhom it-tfal ma jifilħux biex jassistu lill-ġenituri tagħhom mhux biss f'każ ta' mart, imma wkoll meta ikollhom bżonn għajnuna urġenti għax jinqalalhom xi ħaġa fir-residenza tagħhom. Dan il-lif se jgawdu minnu wkoll dawk li għandhom kustodja legali ta' minuri, kif ukoll bejn l-aħwa f'każ dejjem ta' urġenza. F'dawn il-każi irid jiġi infurmat min iħaddem li min-naħa tiegħu għandu dritt jitlob għal ċerti verifiki biex bekk ikun ikkontrollat l-abbuż. Is-Segretarju Parlamentari qal li din il-miżura tolqot lil ħaddiema u lill familji tagħhom waqt li wkoll tnaqqas il-pis mill-ħaddiema. Dejn ħatamel differenza fil-ħajja tan-nies għaliex m'għandekx għalfejn toqgħod tistenna l-approvazzjoni tal-lif. Ovvjament dejjem għandu jkun infurmat minn ħadmek, imma naħseb li din ħad tkompli tibni biex anke nsaħħu il-bilanċ bejn id-dinja tax-xogħol u l-ħajja privata u b'dan il-mod li jsiru l-miżuri li jsaħħu dan il-bilanċ mal-imsieba soċjali. Dan il-lif se jinqasam ugwali bel-lif annwali u anke is-sick leave. Dr. Ellul spjega li dan qed iseħħ hekk kif saru diskussjonijiet u kien qbil mal-imsieħba soċjali ma' trade unions u ma' rappreżentanti ta' min iħaddem quddiem il-bord ta' relazzjonijiet tal-impjieg.